Illum semmur niltaqa' ma' xi ħadd vera uniku. Jiena qatt ma rajt raġel daqshekk b'saħħtu f'ħajti sissa. Fil-fatt sejra niltaqa' ma' Mr. Cool li huwa wieħed mill-iktar irġiel b'saħħithom f'Malta li għandna fi żmienna. Min jaf se nerfgħu illum? Tgħid nitħajjar jew aħjar naqbiżha id-darba. Oħra. Din hija ambulanza. Ma baqalix nifs. Kif aħna? Tadija, ħadida, talli aħna. Proset. Talli aħna. Kif aħna, Mr. Cool? ħadida. Tik dejjem hekk ħuda. Hekk nagħmluha? Ħanejlek għaxix. Hekk niksillek idejk. Hekk li hekk solidu, Nik dejjem nagħlem għan-nies. X'ħaturin illum? Illum ħajtħol ġew u ħanurek il-affarijiet li ħanagħmlu. Tajjeb hekk, Mr. Tajjeb, dik nitrenja hekk, jien antija hekk, mbagħad nagħmel għal fuq saqija l-istokku tiegħek u dejjem intejjek. Sewwa. Isma', l-ewwel net, x'ismek propja? Paul Green ma' Mr. Cool Broken Bones. Broken Bones. Għax għandi kullim kien imkisser, għandi l-14 il-kostilla mkissirna ħaddiġġa dari 13 ponġa hawnhekk, hawnhekk u hekk, allura Broken Bones. U kif għamiltom daw kollha? Kif għamiltom? Għax dak s-snin li waqajt sularoli. Ġejt fuq hawnhekk u kissert il-14 il-kostilla, għandi l-ħaddiġġa dari għax fakkik terba u għandi 14 il-ponta. U l-professur induna biex huwa għaddejt fuq għalli trat kellek hawn solid, għatlu bit-training li tagħmel biex kien training ħafna. Nifok kissert u kissert il-kostilli. Il-mara li daqqa l-impatt baqgħet. Bid-daqqa l-kostilli nkissru kollha. Wa, u ta' minn ngħidu illi da' sinjur għandu kemm għandek żmien? 75. Alla jbierku. Bħalissa 44. Bħalissa 44. Mela għandu 44. Mela tħossok ta' 44. U minn fejn bdiet din li inti terfa' b'widnejk? Jiena kont xarek. Jiena kont naħdem fil-ġebel. U li bdejt il-trejna minn 16 sena. Minn mintu kellek 16 sena. Sowa. U fil-fatt hemmhekk 36 sena fejn nagħta dak il-ġebel. Alla jbierek. Moħħtek fuq spaltek, okej. U bdejt da training ta' ġbit ta' karassi għax kien hemm wieħed Harold. L-lum iż-żewġ in-nepotija tiegħi bdejna nittrejna biex nkunu flimkien. U waqaf għax iż-żewġ għandu l-familja u komplejtu. Ma sara x'titrejna tiġbed il-karozzi? Għaliex titrenja li tiġbed il-karozzi? Biex nagħmlu shows għal karità, concert charity. Budejja nixbek karozza, b'xahar nixbek karozza b'4-5 min nies. Bon nixbek karozza bija kemm trid. Tifhem? L-affarijiet u kisser kantuni fuq rasi fuq l-istonku tiegħi. Dak l-affarijiet nagħmel. Però nagħmel ta' hekk għax kont nagħmel 600 sit-ups kuljum. 600 sit-up kuljum? 600 sit-up kuljum, 200, 200 u 200. U wara 200 nistrinġjaw 1, 2, 3, 4 biex jibbiż dak il-ħed tibda tara l-istella, le? Issa bil-waġġajt qed nagħmel 300. Għax veġġajt Però tgħidix għax inti jekk tiġi hawn nitrenjaw, tagħmel bħali. Għandi bżonn nara l-ħaldi. Jiena jgħidulek jieku bħalek imma m'għandix xejn speċjali, kull ma għandi ikel tajjeb nixrob l-ilma u training. L-iktar ħaġa kbira jew kważi inimmaġinabbli illi erfajt, jew ġbiet, jew. Jien naħseb l-aktar affarijiet li għalfajt huwa l-mutur, l-scrambler. Zammajtu 20 sekonda mal-fuq bisnieni. Bisnieni? Bisnieni tlajt fuq mejda u qiegħed fil-fatt hemm ir-rotattijem. U l-aktar li kont talba bisnieni 130 kilo. Jgħidu li Mr. Cool. Xejdu li qaxi fibni. Pjuttost cool, tagħmel dan affarijiet kollha. Jgħidu li Mr. Cool għax jiena kont naħdem fil-ġebel. U waqt il-ħin tal-lek kont naqbad u nimxi. Kien hemm mara qed li Paul għax ma kienx Mr. Cool ħin. Qed li għandi panċa miluli tela daqshekk, għammet tela l-panċa kif il-lastejt, qed li ħanneħħed ġak, qed li ġiet neħħi, għalfajt il karozza minn wara, qed li kemm inti cool, qed li from night now Mr. Cool. Għax dak l-laqab jira. Kienaw Iron Man, kienaw Powerful Falson u kienaw ħafna. U inti Mr. Cool. Wissa fil-fatt għandna l-Tony l-Strongman u jina the old Strongman. Jaha. The old Strongman. Isma, turini x'tagħmel? Nistan urik, ħanibdew mela, mhux ħanibdew. Mela hija. Ħanibdew nissettjaw. Mela ħanibdew bil. Mela ħanara. Għadni imbelħa, ma nafx saċċuni jiġi ġew, għasna għax jismek u kol fiex kien. Paul Green ma Mr. Cool. Paul, tista tkun tgħid li x'inti tagħmel. Xa tagħmel issa? Qed tamassa fuq l-sonku tiegħi. Xa jagħmel? Qed tamassa.
U nżeppi, zeppi għabta. Nejnu naqra jena kollu bżon lajnu minna l-assistent fil-shows tiegħu li prekarita. ċan għamlu zeppi? Għanti daqtej. Jgħassu xamillek. Ejja, ma. Tlaqna. ċan għamlu issa? Għana l-fatravu tal-ħadita Sewwa? fih 100 kilo, għana l-faboni. Bon, ok. Boni. Ok. Ok? Ok. Mela, ħana raw kif ħanamlu. ħanaqbat. Ux nġbed. Marriċ. Xamilna l-lum ġejni. Tu weġġa minn floku. Zgur